Fost il-jiem kollha tas-sena għandna wieħed li dejjem jibqa' għażiż, jum li kull sena jibqa' sinifikanti għal dawk in-nisa li kellhom ix-xortira b'tfal. Lilin mir-rigali u l-fjuri, jum l-om huwa opportunità biex nuru l-apprezzament tagħna għal dak kollu li għamlet magħna l-om għażiża tagħna. Iltqajna ma' xi ommijiet li f'jum daqstant xemxi iddeċidew li joħorġu jiklu flimkien mal-familja tagħhom. Nisbaħ festa li ta' ħajti, għax anka nara l-ulidi zet madwari u tanti għandi mħabba lihom bit-tifel neputi u bir-raġel u nara ta' paċi wis. Xi ħaġa li ma tistax tespremija, xi ħaġa vera sabiħa li kważi qas ikollok kliem biex tiddeskrivi l-emozzjonijiet li tgħaddi minnhom matul is-sena kollha. Huwa jum speċjali u għax għandek it-tfal u pal Martina ġib il-kartolina mill-iskola, il-fjura, il-qalb u tifraħu b'daw l-affarijiet. Ikla waħda tiġbor f'daqqa ġenerazzjonijiet differenti tommijiet. Tkellimna ma' dawk l-ommijiet li mhux biss rabbew lil ulidhom iżdissa tigawdu n-neputijiet tagħhom. Nieħu pjaċir ħafna, l-għanet li ħarġuni minn ġoddar xinħobb meta noħroġ u jħobbuni ħafna tfal, nammirhom ħafna jiena. U bħallum iktar nuħu gost, għax ikun hawn mhux waħda bit-tfal jew tnej bit-tfal, ikun kulħadd. Anke x'ikun jagħtiet hawn magħna, għad nieħu pjaċir jiena li nħossni ferħana. Ġurnata speċjali, qiegħda mat-tfal u mal-familja kollha u ngawdu il-ġurnata kollha flimkien. Għal xi wħud dal-jum kienet okkażjoni biex jifrankaw milli jsajru l-ikel. Ġejna flimkien biex namlu l-ikla speċjali barra. Soltu namila jina, imma l-lum ta' billi sorpriza. Għalin anke frankajt ix-xogħol ta' tisir għaxina l-koka d-dar. Allura nifrankajt naqra xogħol ta' tisir. L-uliet ukoll kellhom x'messaġġ jgħaddu lill-ommijiet tagħhom. Mhux kulħadd għandhom normali u mhux kulħadd jista' jgħidilha thank you happy Mother's Day, ġifieri huwa jum sabiħ ħafna. Happy Mother's Day in Hong Kong.